Fit-8 xhur xirja ta' 100 euro għoliet b'xejn inqas minn 11 euro u 57 ċentesmu. Fi kliem sempliċi familja li sa' Ġunju kienet tonfoq 400 euro fix-xahar mis-supermarket issa qed tispiċċa ttajjar 46 euro żejda, jiġifieri ftit aktar minn 446 euro għal preċiżament l-istess oġġetti. Skont statistika li għandu fidejh Net News, il-prodotti li jinbijaw mis-supermarkets raw żidiet sostanzjali minn Ġunju law. Bejn Ġunju u Lulju kien hemm żieda ta' 1.15% fil-prezzijiet, fawissu il-prezzijiet fil-ħwienet olew bi 2.34% fuq dawk ta' Ġunju. F'Settembru iż-żieda kienet ta' 3.22% u f'Ottubru l-affarijiet kienu olew b'4.69% fuq il-prezzijiet ta' Ġunju. Iż-żieda fil-5 xhur bejn Ġunju u Novembru kienet dik ta' 6.49% u f'temp ta' 6 xhur, jiġifieri bejn Ġunju u Diċembru, il-prezzijiet kienu żdiedu bi kważi 9%, preċiżament 8.99%. Kif bdejna s-sena l-ġdida il-prezzijiet komplew jolew, bid-differenza bejn Ġunju u Jannar tkun ta' 10.26%. Biex safrar, id-differenza kienet ta' 11.57%. Dan ifisser li xirja medja ta' 100 euro fil-ġimgħa għoliet b'xejn anqas minn 11 euro u 57 ċentesmu f'temp ta' 8 xhur u llum tiswa 111 euro u 57 ċentesmu. U issa bil-konflitt fl-Ukrajna, il-prezz ta' kull ma jiġi importat f'pajjiżna, jiġifieri prattikament kollox, mistenni jkompli jola kemm għax qed tola ħafna l-materjal prima kif ukoll minħabba żieda fil-prezzijiet tal-fuels. Dan kollu jfisser li prezzijiet tal-aktar affarijiet bażiċi se jkomplu jolew b'mod konsistenti fix-xhur li ġejjin. Dan wara li diġà kellna żidiet fil-prezz tal-ħobs, il-ħalib lokali, iż-żejt, ġobnijiet u yogurts, kif ukoll il-prezz tal-mediċini u prodotti tal-ħasil.